Id-deputati mexxejja tal-Partit Laburista flimkien mal-President tal-Partit għaddew messaġġ b'saħħtu favur il-ħaddiem li huwa s-sinsla tas-suċċess li kiseb pajjiżna fl-aħħar snin. Il-President tal-Partit Laburista Ramona Tard tkellmet dwar l-obbligu li l-partit jibqa' jiġġedded biex jibqa' relevanti. Minkejja dan, il-viżjoni futura għandha tirrifletti s-suċċess li diġà kiseb pajjiżna f'diversi oqsma tal-ħajja mill-edukazzjoni sa titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol. Hija għamlet elenku sħiħ ta' suċċessi li kiseb il-pajjiż fosthom il-ħolqien ta' opportunità liż-żgħażagħ biex jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom, il-ħolqien ta' drittijiet ċivili ugwali u għajnuna lil dawk li jixtieq ikollhom tarbija. Bqajna nagħtu l-opportunitajiet lin-negozji biex ikomplu jikbru bis-sussidji tal-enerġija u l-fuel. Lil ħaddiema bqajna nemmnu fihom bil-wage supplement sabiex jibqgħu għaddejjin f'wieħed mill-aktar mumenti ta' sfida li għexna bħala pajjiż. Fuq kollox, il-familji Maltin u Għawċin tajnihom l-opportunità sabiex jerġgħu jirritornaw għal ħajja li nafu kif jgħixuha wara l-COVID. Billi ngawdu lil xulxin. L-istess messaġġ kien espress ukoll mid-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef li tkellem ukoll dwar l-atteġġament tal-Oppożizzjoni. Dan wara li l-Partit Nazzjonalista għamel tiegħu lajta s-saħħa lil ħaddiem minkejja li fil-mument tal-prova dejjem joħroġ kontra l-miżuri li jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-poplu. U kif ser jagħtu s-saħħa lil ħaddiem nistaqsijena. Li ma l-ewwel ċans jisirqulu mill-ġdid il-festi pubbliċi f'isem il-kompetittività li ma festi dal-gvern ta' lura lil ħaddiem. Kif ser jagħtu s-saħħa lil ħaddiem? Li ma l-ewwel diffikultà jollulu l-kontijiet tad-dawlu l-ilma mill-qalb li dal-gvern raħħas u għadu jissussidja sal-lum. Ser jagħtu s-saħħa l-ħaddiem billi jerġgħu jżidulu l-età tal-irtirar. Il-deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern tkellem dwar is-suċċess li kiseb pajjiżna fil-qasam importanti tas-saħħa. Huwa fakkar kif fl-aħħar snin mhux biss żdiedu s-servizzi mediċi offruti, iżda ġew implementati miżuri li taw opportunitajiet ġodda lil dawk il-ġenituri li għal xi raġuni ma setax ikollhom it-tfal. Daħħalna l-ewwel darba f'pajjiżna minn ħlas is-servizz tal-IVF u diġà għandna 480 ħajja ġdida grazzi għall viżjoni Laburista. U llum nista' nħabbar illi għandna 65 mawra oħra tqila, 65 tarbija oħra ġejja fid-dinja, grazzi għall miżuri u grazzi għall-amendi li daħħalna u kellna l-kuraġġ ndaħlu bħala partit u bħala gvern. Fid-dawl tas-sitwazzjoni preżenti mal-infermiera u l-qwiebel, id-deputat Prim Ministru ringrazzja lil ħaddiema kollha fis-servizz tas-saħħa li ta' kuljum jagħmlu xogħol professjonali. U għatem jgħid kif jinsab konfidenti li fi żmien li ġej jintlaħaq ukoll ftehim anki wara li tħabbar kif dawn se jgawdu minn kundizzjonijiet u pagi aħjar.